Kienna wkoll nies li fiequ, infatti wara li għamilna t-testijiet li dawk in-nies li kienu pożittivi wara 14-il ġurnata u wara nkunu żgur li għaddewlhom is-sintomi għal 3 ijiem, hemmhekk sibna li kellna 63 persuna li fieq. U allura it-total ta' każijiet li fieq huwa ta' 2668. U it-total ta' każi attivi huwa ta' 434. U sa issa kellna 37 mwiet. Jekk inħarsu lejn il-każijiet fejn qegħdin dawk li kellhom bżonn jidħlu l-isptar, l-ITU għandna 5 persuni, fl-Infectious Diseases Unit ta' Mater Dei għandna 8 persuni, fil-wards l-oħra li huma attrazzati għal COVID f'Mater Dei għandna 9 persuni oħra, f'Boffa għandna 7 persuni, St. Thomas għandna 10, Mount Carmel hemm 2 persuni u Gozo General Hospital hemm persuna waħda. Bħalma qegħdin naraw mill-aħħar ta' kif konna għaddejjin issa bil-COVID, qegħdin naraw li t-total ta' każijiet kumulattiv qed jiżdied u propju għalhekk rajna li issa għandna l fuq minn 3,000 każ. U jekk inħarsu lejn il-waves li kellna, rajna li kellna dik il-wave li l-pik tagħha kien madwar qrib Santa Marija u mbagħad inżilna l-isfel u mbagħad rajna il-każijiet li jarġajna kellna pik ieħor però bil-mod rajna li niżlin. U anke jekk tħares lejn is-7-day moving average li huwa importanti ħafna li aħna nħarsu lejn il-medja tal-każijiet tagħna, dejjem infakru li l-każijiet tagħna kont ikunu żgħar allura jkunu qegħdin ivarjaw ħafna. U hemmhekk tara li inti jkollok dawn iż-żewġ peaks ta' averages ta' numru ta' każijiet u l-istess ukoll il-7-day moving average niżel l-isfel, però kif fakkar dejjem irridu nibqgħu viġilanti ħafna kemm għan numru ta' każijiet in totali manka wkoll ta' każijiet li jkunu f'postijiet speċifiċi. Konna qegħdin naraw li kien qed ikollna numru ta' każijiet fid-djar tal-anzjani u hawnhekk aħna għamilna l-fokus tagħna biex aħna l-ewwel nett nevitaw dawn il-każijiet għal huma l-iktar nies li huma l-iktar vulnerabbli u postijiet li iktar huma kritiċi għaliex inti meta għandek home jew numru ta' nies li huma flimkien hemmhekk għandek ċans ta' iktar firxa u propju dak li konna qegħdin naraw ukoll li jinfirex. Infatti, hawnhekk jekk tħarsu lejn din il-graf inħarsu li l-ikbar numru ta' każijiet kienu propju fir-residenza ta' San Giuseppe li hemmhekk ukoll hija home li hija kbira li totali hemmhekk hemm kważi 300 resident u allura hemmhekk iżjed trid toqgħod attent li inti tevita li jinfresh. U dak kien li rajna fejn kien hemm numru ta' każijiet hemmhekk li propju hemmhekk kellna 127 residents li kienu affettwati u 32 staff. Qegħdin taraw imma wkoll li jekk inħarsu lejn ix-xejra ta' kif kienu qegħdin jiżdiedu l-każijiet fejn hawnhekk din il-graf turi n-numru ta' każijiet propju kif għadda żmien, qegħdin naraw li kellna pik qawwi ħafna propju fil-15 ta' Settembru fejn hemmhekk kellna numru qawwi ta' każijiet fir-residenza ta' San Giuseppe, però issa bil-mod in-numru ta' każijiet hija dejjem jonqos. Tajb insemmu wkoll li kellna dar oħra Assemblija fejn kellna 15 resident li issemmek is-sitwazzjoni ġiet kontrollata f'Kasa San Paolo
totali kellna ta' 3 residenti, 2 minnhom fiqu u għandna każ minnhom li ħadnieh propju St. Thomas Hospital. Ġifi hemmhekk ma ġbaqa' każijiet issa attivi. U Każ Antonja kellna 35 residents. U fil-residenza ta' Ħaster fl-SVPR ukoll għandna sala minnhom fejn għandna 3 każijiet ta' residenti u propju din ġrat dil-ġimgħa u mill-ewwel aħna ukoll ħdimna ma' l-SVPR flimkien ukoll ma' l-Infection Control hemmhekk ukoll fejn din is-sala propju ingħalqet u dawk ir-residenti li kienu pożittivi ġew trasferiti għal sala oħra f'iżolazzjoni. U hemmhekk għaddejjin l-infection control measures ħalli bekk tevita li jkun hemm trasmissjoni dawk in-nies li kellhom kuntatt fil-qrib ikunu qegħdin f'kwarantina u wkoll qed isir it-testjar qawwi ħafna biex aħna jkun hemm residenti li jkunu pożittivi mill-ewwel jiġu identifikati. Jekk inħarsu lejn il-clusters qed ikollna numru ta' każijiet li huma sporadiċi, però hemm każijiet ukoll li huma l-maġġor parti tal-każijiet li qegħdin nagħmlu linkages ma' każijiet oħra dak li ngħidulhom l-epi-linked u ħafna minnhom qegħdin ikunu familji. Infatti f'din l-aħħar ġimgħa kellna 21 persuna li kien illinkjat f'clusters li huma relatati ma' familja. U kellna wkoll 19 persuna li kienu linked ma' clusters ta' gatherings kemm li jkunu ta' ħbieb, kemm ta' kollegi u anka ta' familja. Workplace ukoll qegħdin naraw xejra fejn kellna ftit inqas każijiet li huma linked ma' clusters tal-workplace, infatti kellna 5 li nawguraw importanti ħafna li nibqgħu nieħdu l-miżuri ta' mitigazzjoni fuq il-post tax-xogħol għaliex hemmhekk inti ħajkollok konsegwenzi kemm fuq ta' mart tal-persuni u anka il-fatt li inti jintilef il-produttività. Allura importanti li kull employer jieħu l-mezzi ta' mitigazzjoni anka skont il-linji gwida u l-standards li aħna ħriġna wkoll fuq il-website tagħna. Semmej diġà l-każijiet li kellna mid-djar tal-anzjani u kellna wkoll 14 il-każ li kien importat minn barra minn Malta. 6 minnhom dawn kienu ġew identifikati minn amber countries li aħna nkunu qegħdin nagħmlu l-testijiet ukoll fl-ajruport, imma mbagħad kellna oħrajn li ġew identifikati wara li huma kienu ġew hawn Malta u aħna minilhom it-testijiet. Jekk inħarsu lejn il-każijiet attivi qegħdin naraw ukoll dawn il-cases, l-active cases li jkunu qegħdin ivarjaw skont propju kemm it-total ta' każijiet li jkollna u kif ukoll dawk li jkunu qegħdin ifiequ u allura qegħdin naraw li l-maġġor parti tal-każijiet jiġu ifiequ ukoll. F'Għawdex dil-ġimgħa rajna s-sitwazzjoni wkoll fejn kellna numru ta' każijiet ukoll li kienu nies li għandhom residenza tagħhom bħala Għawdex, infatti jekk inħarsu lejn it-total ta' active cases li kellna li huma minn Għawdex bħalissa huma ta' 23 cases attivi. Jekk inħarsu naqra lejn ġara fil-każijiet li kellna din l-aħħar ġimgħa, jekk tħares lejhom bħala gender kif ukoll bħala etajiet, Mal-mettilkom, ma rajtu n-numru ta' każijiet li kien qed ikollna mid-djar tal-anzjani, kienu qegħdin joqsu kien qed ikollna ftit minn kull dar fejn kellna l-outbreaks. Avolja aħna bqajna nagħmlu testijiet regolari f'kull dar. U issa qegħdin naraw li x-xejra tal-maġġor parti tal-każijiet li kellna din l-aħħar ġimgħa kienu fl-age group bejn 25 u 54. Però importanti li dejjem rridu nibqgħu nipproteġu lill-anzjani tagħna x'bħal qegħdin taraw ukoll għandna age group li kien hemm numru ta' każijiet bejn l-età ta' 85 u 94 li hija età li hija riskjuża ħafna. U jekk inħarsu lejn x'ġara nqablu mal-ġimgħa ta' qabel bħala etajiet lejn din il-ġimgħa qegħdin naraw li hemmhekk jisu baqgħet naraw l-istess xejra ta' etajiet. U anka il-medja ta' età issa qiegħda ta' 45 years il-persuni li qegħdin ikunu affettwati. Rajna li għandna fil-fatt sitwazzjoni fejn Malta qiegħda rata ta' mortalità li hija għolja. Fil-bidu ir-rata tagħna kienet baxxa fejn infatti fl-ewwel phase kellna biss 9 każijiet li mietu, però rajna issa f'daqqa waħda li kellna numru ta' każijiet li mietu f'din l-aħħar ġimgħat li propju tirriżulta kemm mill-fatt li aħna rajna numru ta' każijiet li ġew affettwati fid-djar tal-anzjani.
U kif ukoll nafu li kien hemm ukoll numru minnhom li kienu wkoll nies li jgħixu fil-komunità, jiġri kellna numru ta' mwiet minn persuni li jgħixu fil-komunità wkoll. U allura f'din l-aħħar wave issa rajna 28 persuna li mietu. U għandna wkoll persuna oħra li iktar tard ħad toħroġ ukoll istqarrija dwarha li hija persuna li għadna qed niġbru l-informazzjoni li wkoll mietet fl-ITU. Jekk inħarsu naqra lejn l-età tal-persuni li mietu, hija xi ħaġa li anke konna qegħdin nirrapportawlkom ta' kuljum kull każ l-età li kellu, u hija xi ħaġa li qegħdin naraw fejn inti għandek età li hija avvanzata, nafu li hemm iktar riskju u sfortunatament qegħdin naraw dan li tirriżulta wkoll fl-imwiet fil-każijiet tagħna. Infatti l-iktar komuni kien bejn l-età ta' 85 u 94. Kemm minħabba li l-età innifisha ħattik iktar situazzjoni ta' vulnerabilità, imma wkoll li inti kollok anzjani minnhom li kollhom ukoll kondizzjonijiet oħrajn mediċi li jistgħu jpoġġuhom iktar friskju. U allura l-appell tagħna huwa l-protezzjoni tal-anzjan u n-nies li huma iktar friskju bħala vulnerabilità, imma wkoll li kull min għandu marda kronika importanti li joħsib saħħtu. Juħsib saħtu għaliex aħna il-kondizzjonijiet mediċi l-oħrajn, il-kondizzjonijiet respiratorji, kondizzjonijiet tal-qalb, kondizzjonijiet kollha oħrajn xorta jibqgħu għaddejjin. U allura rridu nieħdu ħsieb saħħitna ħalli bekk aħna nkunu b'saħħitna speċjalment issa li ġejja x-xitwa u ħajkollna iktar viruses iduru madwarna wkoll fosthom l-influenza. Allura jekk aħna appuntament li batu għalik l-isptar jew inkella għand it-tabib, importanti li dan iżommu ħalli bekk nibqgħu nieħdu ħsieb saħħitna. Nieħdu ħsieb li nieħdu dawk il-mediċini li għandna bżonn u li nibqgħu nieħdu ħsieb ukoll dak il-kwalinkwa sintomi li jkollna. Kemm sintomi li huma relatati mal-COVID, imma anke jekk naraw li hemm xi sintomi oħrajn inċemplu lit-tabib ħalli aħna nkunu nistgħu nżommu b'saħħitna overall. Il-testjar baqa il-forte tagħna fejn aħna bqajna nagħmlu t-testijiet anka bil-ħabs li għandna miftuħin fejn kemm f'Malta qegħdin taraw li hemm numru ta' testijiet li qegħdin isiru ta' kuljum u anka f'Għawdex ukoll aħna għandna l-ħabba Għawdex fejn ukoll bqajna nagħmlu l-testijiet biex bekk inkun nistgħu nilħqu dawk in-nies kollha li speċjalment għandhom is-sintomi, dawk in-nies li kellhom kuntatt li propju qegħdin f'kwarantina u għandhom kuntatt ma' persuni li kienu pożittivi, u anka dawk in-nies li għal xi raġuni jħossuhom li kienu qegħdin friskju għal xi raġuni jistgħu jiġu wkoll jagħmlu dan it-test fl-swabbing centers wara li jċemplu l-111. Bħala miżuri ta' medikazzjoni anka skont l-Aqda Dinja tas-Saħħa dejjem tagħmel enfasi fuqha kif ukoll CDC l-importanza ta' distancing li aħna ma nkunux qrib ta' persuni oħrajn. U allura importanti ħafna hekk fejn infakkarkom f'dawk il-miżuri li issa ilhom f'posthom fejn ma jsirux mass events u fejn ikun hemm xi events li ħajjiġu organizzati, ma jistgħux isiru l-ebda events li jkunu nies bil-wifqa. U anka li l-events ikunu għandhom risk assessment biex dejjem innaqsu ir-riskju u anka nikkontrollaw. Propju din il-ġimgħa wkoll ħarġet leġiżlazzjoni li ġiet aġġornata, leġiżlazzjoni fejn aħna konna qed nikkontrollaw in-nies li jistgħu jkunu flimkien bħala ġemat barra fit-toroq, fil-pjazzett tagħna u f'postijiet ta' barra li huma pubbliċi. Anka fi queues importanti ħafna li ma jkunx hemm ġemat u aħna ħassejna li dan għandna nerġgħu nkomplu naqsuh għaliex iżjed ma jkollok nies flimkien iżjed hemm riskju li jitinfirex. U sa issa konna qegħdin ġemat massimi ta' 15-il persuna, però propju minn din il-ġimgħa il-liġi ġiet aġġornata li ma jistgħux ikunu iktar minn 10 persuni. U biex jinforzaw propju din il-liġi wkoll kemm il-Pulizija, l-Ispetturi, l-Environmental Health Officers kif ukoll l-uffiċjali tal-leża. Fuq il-maskri wkoll importanti issa li nafu li l-maskri jistgħu jgħinu biex inaqsu l-firxa. U hawnhekk peċir tibda tara li ħafna nies iktar issa qegħdin jieħduha bħala xi ħaġa li essenzjali bħal min għandu n-nuċċali jilbes in-nuċċali li allura inti wkoll tilbes il-maskra, speċjalment jekk inti f'ċerti postijiet li ħadd tiltaqa' ma' nies oħrajn li mhumiex is-soltu n-nies li inti tkun magħhom.
U l-liġi hemm postijiet li huma obbligatorji, però aħna wkoll rekomendazzjoni tagħna hija li anke meta inti ħriġt barra ma tistax tgħid eżatt ma' min tiltaqa' u forsi kemm iddum u x'għandu dak il-persuna, allura huwa dejjem tajjeb li inti tkun libes maskra. Anke fuq il-postijiet tax-xogħol fejn jistgħu f'uffiċini jintlibsu l-maskri dejjem huwa aħjar u iktar importanti. Kemm biex nevitaw ukoll il-firxa minn persuna l-oħra. Manka aħna meta nkunu qegħdin nagħmlu l-contact tracing, hemmhekk l-użu tal-maskra nkun qed noħduh in consideration kemm seta' persuna ikun espona lilu innifsu għal persuna li jkun pożittiv. Ukoll semmejt it-testijiet li qegħdin nagħmlu aħna fl-ajruport fejn hemmhekk għandna dawk il-pajjiżi li huma l-Amber countries li huma Rumanija, Spanja, speċifikament Barcellona, Girona u Madrid, Czech Republic, Tunizija u Franza, propju minn Pariġi u Marseille, fejn dawk in-nies li ġejjin minn barra jġibu test magħhom u dawk li ma jġibux aħna qegħdin nagħmluhom it-test l-ajruport. U anke żidna magna oħra l-ajruport propju biex aħna nkun nistgħu nagħmlu iktar testijiet. Infatti f'dan l-aħħar ġimgħa għamilna 197 tests li minnhom ħarġu 6 każijiet li huma pożittivi. Dawn kienu nies li ġejjin minn Spanja u minn Franza. U propju minn beta bdejna nagħmlu dawn it-testijiet għamilna 806 tests li minnhom ħarġu 18 persuna. Taklu semmejtu koll li kellna aktar każijiet importati propju dil-ġimgħa li kellna 8 każijiet oħra importati li ġew minn pajjiżi oħrajn li għandna mir-Russja, mill-Greċja, mill-Awstrija, mill-Amerika, l-Italja, l-Ingilterra, Hungary u Serbja. Forsi tinnotaw li qiegħda nsemmi wkoll xi postijiet li huma fir-red zones, jiġifieri li dawn ikunu postijiet fejn m'hemmx travel għalihom, però nies li jkunu ċittadini Maltin jew inkella għandhom residenza Malta jkun jistgħu jingħataw permess jiġu basta dawn ikunu qegħdin jagħmlu t-testijiet u jkunu qegħdin f'kwarantina għal 15-il ġurnata. Dejjem bil-permess min-naħa tagħna. U allura hemmhekk bħalma qegħdin taraw badna anke waqt li kienu qegħdin kwarantina dawk in-nies li ġew minn pajjiżi fejn huma fir-red zones, imma anke minn postijiet oħra li propju għadu miftuħin. U għalhekk irridu nkunu nqogħdu attenti ħafna li meta nkunu qegħdin barra aħna nkunu attenti li nżommu d-distanza u nżommu wkoll l-użu tal-maskri. Dawn huma l-mezzi ta' prevenzjoni ta' social distancing l-użu tal-maskri. Infakkar ukoll l-użu tal-maskri li inti għandek surgical masks u l-cloth masks. Il-cloth masks importanti li naraw li jkunu cloth masks li skont ma tgħid ukoll l-aqdadinja tas-saħħa li jkollok masks li huma b'3 layers, hand hygiene u protezzjoni tan-nies li huma vulnerabbli. U jekk għandna s-sintomi 111 qiegħed hemmhekk biex ikun jistgħu jassessjaw il-kundizzjoni tiegħek u anke jibbukjawlek it-test. Nfakkarkom fil-COVID Alert Malta li hija l-app li aħna nidejna propju ġimagħtejn ilu fejn din ħadkompli s-saħħaħ il-contact tracing fiżiku li jagħmlu l-ispeċjalisti tagħna. U allura hemmhekk infakkarkom li din tiddownloadja fuq il-mobile tiegħek kemm dawk li huma iOS kif ukoll dawk li huwa mobiles li huma Android u hemmhekk inti la darba downloadjajt din l-app din tkun qiegħda tirrekordja ma' min inti seta' kellek kuntatt. Jekk persuna jiġi pożittiv, meta nkellmukom aħna mill-case management ħantuh code dan idaħħal dak il-code u hemmhekk il-mobile ħajjiftakar ma' min u kien qiegħed f'kuntatt f'dawk il-ġranet fejn kien għadu infettiv. U hemmhekk jintbagħat dak il-messaġġ f'dawk il-mobiles tal-persuni. Infakkarkom li din hija privata kompletament, mhux se jkun jaf il-mobile fejn qiegħed jew min huwa l-persuna. Anqas aħna ma nkunux nafu propju min kienu dawk in-nies li jintbagħtilhom propju l-alert bħala kuntatti. Anka propju għandna leġiżlazzjoni li tikkaverja din l-app ukoll. U tajjeb ngħid li sforz il-ħidma ta' ħafna nies propju n-numru ta' downloads li kellna sa issa propju f'ġimagħtejn biss kien ta' 67,604. Li jekk tħares lejn il-popolazzjoni eligibbli propju dawk il-fuq minn 13 sena li hija digital age ta' consent għall-użu tal-mobiles hija ta' kważi 14%. Li hija propju jekk tħares lejn il-pajjiżi Ewropej propju il-5 persuna l-iktar li nexxinna niddownloadjaw, però
Pajjiżi oħrajn ilhom li diġà niżluha u aħna f'ġimagħtejn irnexxilna ntellaw dan in-numru. Nappella lin-nies kollha biex min għandu l-mobile phone li jista' jiddownloadja din l-app jiddownloadja għaliex kemm għalik kemm għal dawk il-ħbieb li inti tkun magħhom imma anke biex nikkontrollaw is-sitwazzjoni f'pajjiż ħieħ huwa importanti li aħna jkollna din l-app. Infatti, il-numru ta' każijiet pożittivi li aħna kellemna minn meta bdejna din l-app li kienet launched, kellna 18 il-persuna li propju tajnijom il-kod biex huma jkun jistgħu jidaħluha fl-app tagħhom u kellna numru ta' nies li ċemplu l-helpline għaliex dawn irċivew il-messaġġ li setgħu kienu kuntatti. Dan qed jgħin f'sitwazzjonijiet fejn il-contact tracing normali ma jkunx jista' jaqbad nies oħrajn għaliex jista' jkun tinsa jew inkella ma tkunx taf li kont qiegħed f'kuntatt ma' persuni. Kellna xi kummenti fuq l-app ukoll fejn kien hemm nies li qalu forsi kien qiegħda taqa' il-batterija għaliex trid tħalli l-Bluetooth mixaw. Jista' jkun li qed jiġri dan u aħna r-rakkomandazzjoni tagħna hija li forsi jekk inti qiegħed f'xi tħallt lura d-dar, allura forsi hemmhekk tista' titfil Bluetooth imma tinsewx terġgħu tixelu mbagħad x'inhi tkun ħadd toħroġ għaliex hemmhekk tkun qed tiltaqa' ma' nies oħrajn. U importanti nappella li kull min ikun pożittiv u għandu l-app, importanti li jdaħħal il-kod ħadd ma ħajkun jaf li kont inti imma tkun qed tgħin biex inti nies oħrajn se jkunu kuntatt miegħek jistgħu wkoll ikunu qegħdin japproċċjaw l-111 biex huma wkoll ikun jistgħu jagħmlu t-test. Grazzi, naqleb issa għal messaġġ bl-Ingliż. Welcome everyone to this COVID-19 health bulletin on the situation of COVID in Malta. Yesterday we have done 2,252 tests and from these we had 44 new cases. So the total number of new cases now is 3,139. We had 63 recoveries with a total of 2,668 people who have recovered and the active number of cases is 434. We had, unfortunately, 37 deaths. Our message is that we need to continue to take control of the situation. Each one of us can do his part in controlling the spread of COVID. We appeal for social distancing measures. In fact, we have a new updated legislation this week whereby the number of people who can gather outside in groups is limited now from 15 to 10 persons. So you cannot have groups of people outside more than 10 people. The use of the masks, we appeal for knowing the legislation where there are obligatory places where a mask needs to be worn. However, we appeal for everyone to wear a mask when they are outside because you can meet someone who will be COVID positive, who hasn't been tested and not yet in isolation. So it's important to wear a mask. And the importance of hand hygiene. We also remind you, if you haven't installed the COVID Malta Alert application for contact tracing yet, kindly download it because you will helping yourself and also your friends and your colleagues and your family and also helping the control of COVID within Malta. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet. Professor Claire Caruana from Times of Malta. So, you mentioned that there were 4 imported cases this week. Now that we have the rapid tests, or we're testing them out, will you be considering the introduction of mandatory tests at the airport? And you also mentioned the new measures announced this week where the groups have been reduced to just 10. Are we to expect more measures in the coming days? Thank you. So, with respect to the amber countries, there is an obligation by law that people who are coming from amber countries need to be tested. So what we are doing is we are asking for people to get the test with them from abroad. In fact, it has to be a PCR test. And for those people who do not get the test, they will be randomly selected for testing. And in fact, this is how we actually identified 6 people over the past week who were actually positive from these amber countries. They were France and Spain. We have also added another equipment at the airport so that we can increase more the swabs that we can do at a particular point in time. With respect to measures, we are following the situation very carefully. As I have said, when I show you where the clusters are happening, this is for your information, but also
we strictly follow the linkages of the cases to identify where are the most risk. And also from the information that we get from our enforcement agencies where the real problems lie. And so the measures we institute are always being proportionate to where the real risk is so that we can have a balance of how to control the situation. As we have seen, a lot of the cases that we had were related to old people's homes, and we have taken the control in those areas. But also we appeal that there are a number of measures which are already in place, and we appeal the public to follow these measures because these are measures which have been known to work. Hi, Professor Cauci, Kalizza Parda minn The Malta Independent. Mela ewwel mistoqsija tiegħi dwar il-fatt li Malta ġiet mfaħra ħafna fuq kif ħadessib il-pandemija fil-bidu, imma issa qegħdin naraw li għandha l-ogħla mortality rate fl-Ewropa. Xi jfisser dan għal Malta u kif affettwa l-feedback li qed nirċievu. It-tieni mistoqsija dwar il-fatt li l-MUMN qalu li forsi jieħdu azzjoni industrijali għax hemm ċertu miżuri li ma ġewx adottati issa din bdew jitkellmu fuq il-fatt li elective surgeries kellhom jiġu imwaqfa jekk ikun hemm ħafna każijiet fl-ITU li huwa l-każ bħalissa. X'għandek tgħid dwar dan? U l-aħħar mistoqsija jekk jogħġbok il-numru ta' każijiet ġodda qed ikun konsistenti bejn wieħed u ieħor u għalkemm in-numru ta' każijiet ġodda jkun kbir hija xi ħaġa pożittiva di li tkun konsistenti bħabba l-flattening of the curve. Grazzi. Mela, fuq il-rata ta' mortalità, bħalma spjegajt Iva, infatti jekk tħares lejn ir-rata ta' mortalità Iva, kellna rata ta' mortalità għolja u hija ċara wkoll bħalma rejtkom għaliex aħna kellna numru ta' persuni li kienu affettwati, numru kbir minnhom li kienu persuni li kienu anzjani. U bħal-medna dejjem dak huwa għalina importanti li nikkontrollaw għaliex meta għandek persuna anzjan hemmhekk għandek ċans iktar ta' komplikazzjoni u iktar ċans tal-imwiet. U dak li ġralna infatti jekk inħarsu lejn il-każijiet li kellna tal-imwiet kienu każijiet fejn kellhom età li hija għolja. U allura hemmhekk il-ħidma biex nipproteġu kemm nistgħu il-vulnerabbli kemm dawk li huma qegħdin fid-djar u kif ukoll dawk li qegħdin fil-komunità. U minn hawn ukoll nappellaw il dawk l-anzjani li qegħdin fil-komunità biex huma wkoll jieħdu ħsieb saħħithom u anke jaraw fejn imorru fejn ma jkunx hemm ħafna nies. Meta nħarsu lejn ukoll l-ITU, ukoll aħna għandna ukoll l-ITU li huwa għandu sodot, però l-limitazzjonijiet dejjem ikunu n-nies li jkunu qegħdin jieħdu ħsieb il-health professionals li jieħdu ħsieb lil dawn il-pazjenti. Malta bħal pajjiżi kollha oħrajn ukoll dejjem ikollok limitazzjonijiet u allura wkoll tieħdet id-deċiżjoni li ċertu electives ukoll jitnaqsu biex hemmhekk inti tnaqqas dawk l-elective surgeries li wara l-operazzjoni ħajkollhom bżonn jidħlu l-ITU. Ħalli bekk aħna f'din is-sitwazzjoni fejn inti għandek numru ta' każijiet li proprju qegħdin jieħdu l-kura fl-ITU minħabba l-COVID, allura hemmhekk tnaqqas l-impatt fuq l-ITU. U l-fatt li jkollok in-numru ta' każijiet li qiegħed jibqa' l-istess hija tajba mill-fatt li inti hemmhekk mhux qed ikollok żieda fil-każijiet. Però xorta rridu noqogħdu attenti għaliex aħna rridu naqsu n-numru ta' każijiet kemm nistgħu. Irridu naraw li fil-komunità kemm nistgħu jkollna l-inqas nies li jkunu qegħdin iferxu dan il-virus. U għalhekk aħna l-istrateġija tagħna tal-ittestjar li inti n-nies taqbadhom kmieni mill-ewwel. Iktar tinkwieta li jkollok każijiet li mhux qed jiġu maqbuda jkun għadhom qegħdin fil-komunità milli kieku inti jkollok każijiet li taf bihom u hemmhekk inti tkun qed tagħmel iżolazzjoni tagħhom u anke l-contact tracing. Insellimlek Prof. Gauci, meta tqis globalment il-mart kollu, mhux biss il-COVID, din is-sena kellna iżjed jew inqas imwiet fil-pajjiż. U t-tieni mistoqsija dwar rapid testing, test li jagħti riżultat f'50 minuti. Għandek iżjed informazzjoni dwar dan, iċċekkejtu kemm dan jaħdem? Grazzi. Mela, grazzi tal-mistoqsija bħalmet qabel. Aħna bħalissa m'għandniex il-COVID biss madwarna, il-mart li ieħor baqa' għaddej. Xi ħaġa li rajna li hija ta' inkoraġġiment li ċertu mart infettiv ieħor naqas. Pereżempju fis-sajf qabel kien ikollna ħafna każijiet ta' foodborne illnesses li permezz tal-iġiene stretta li konna qegħdin ikollna rajna li kellna inqas każijiet
ta' foodborne illness, ġifieri dak li jittieħed mill-ikel. Però mart ieħor bħal mart ta' qalb, mart respiratorju, mart tal-kliwi, mart tal-fwiet, mart u riski oħrajn, speċjalment fil-lifestyles, dawk ħajibqgħu hemmhekk. U allura dawk ikunu każijiet fejn ħafna nies jgħidu third wave li inti il-COVID qiegħda taffettwa ċertu nies qed tikkaġuna ċertu mortalità, imma wkoll ikollok sitwazzjonijiet fejn marti ieħor li baqa' għaddej xorta jkun qed jikkaġuna nies li jidħlu l-isptar u xorta nies li jkunu qegħdin imutu. U għalhekk importanti ħafna li nkomplu nieħdu ħsieb saħħitna. Fuq rapid test iva, aħna ilna mill-bidu net naraw x'testijiet nistgħu aħna nużaw biex nkun nistgħu nagħmlu diagnosi għal COVID. Għandek żewġ użi, għandek wieħed li inti tagħmel it-test għal dawk il-persuni li huma simptomatiċi biex inti tagħmilhom diagnosis. Dak il-gold standard jibqa' in-nasopharyngeal swab li jittieħed u mbagħad imur il-laboratorju jinħadem permezz tal-PCR. Dak huwa l-gold standard diagnostic test. Però jeżistu diversi tipi ta' testijiet oħrajn li tista' tużhom ukoll għal screening. Infatti ukoll dak li semma wkoll li aħna bħalissa għandna wkoll dan ir-rapid test li bħalissa għandna l-kits minnhom li ġibnihom minn barra u propju fil-laboratorju tagħna ta' Mater Dei qegħdin jiġu evalwati kemm għas-sensitivity u kif ukoll għall-specificity tagħhom biex naraw dawn it-testijiet kemm ħajkunu korretti u anke l-kwalità tagħhom. U kif ikollna r-riżultat ta' din l-evalwazzjoni li nistennew li jkollna ftit ġranet dal-waqt, u mbagħad naraw fejn hu l-aħjar nistgħu nużaw dawn it-testijiet. L-appell għax diġà kellna nies li ċemplunna fuq il-111 u għalunna nippreferi nagħmel dak ir-rapid test biex ikollu riżultat dak il-ħin. Nappellalkom li meta għandkom is-sintomi u aħna qegħdin ngħidulkom biex tiġu tagħmlu t-test, it-test li jottalikom bħalissa huwa dak it-test li diġà kellna bis-swab, nasopharyngeal swab u li jmur il-laboratorju u mbagħad nkun nistgħu nċemplulkom bir-riżultat. War nofsinhar tajjeb, Prof. Gawci, Metti mill-Orizzont, ġiex mistoqsijiet ma jimpurtax. L-ewwel waħda, sal-ġurnata tal-lum kemm ħarġu multi brabta maksur ta' kwarantina obbligatorja u kif ukoll dik mandatorja. U anke wkoll fuq inqas tal-użu ta' maskri kemm fuq it-trasport pubbliku kif ukoll fi spazji magħluqa, jekk għandek xi statistika fuq l-ammont ta' multi li ħarġu minn dal-lat. It-tieni mistoqsija, semmejt iktar kmieni l-clusters fih dan id-djar tal-anzjani. Jekk sar xi tip ta' analiżi u rapport mediku fuq is-sors tal-dawn il-clusters, sfortunatament id-batija u anke l-ammont ta' każijiet li kien hemm ħallew effetti negattivi fuq numru ta' persuni u anke imwiet. Xi ħaġa marret żmerġ, hemm bżonn li l-protokolli li hemm bħalissa jidhru ikunu iktar b'saħħithom, ma ġewx infurtati biżejjed. Ħareġ xi rapport, kien hemm xi diskussjonijiet fuq dan lat. Grazzi. Mela, aħna bħalma semmejt tajjeb inti nagħmlu diversi ispezzjonijiet, waħda minnhom huma fuq dawk in-nies li jkunu qegħdin f'kwarantina. Kemm dawk in-nies li jkunu pożittivi u kif ukoll għal kuntatti li jkunu close contacts li jkunu qegħdin f'mandatory quarantine. Infatti bħala mill-bidunet bħala overall inspection saru 60,654 u kien hemm 191 citations għal dawk li kienu qegħdin bħala contacts u 40 citation għal dawk li kienu bħala cases jew il-familji tagħhom. Fuq il-maskri minnaħa tal-Environmental Health Officer saru 1,399 inspections u kien hemm 129 citations, però kifet qabel ukoll għandna entitajiet oħra ta' enforcement li fosthom ukoll hemm il-Leża u kif ukoll Transport Malta li wkoll għandhom l-areas tagħhom li huma wkoll qegħdin jagħmlu l-ispezzjonijiet ukoll ikollhom is-citations li joħorġu min-naħa tagħhom. Fuq id-djar tal-anzjani meta rajna li l-każijiet erġajna bdejna niżdiedu mill-ewwel ittieħdet il-prekawzjonijiet meħtieġa fosthom tibda tara fejn seta' jkun hemm sors li inti jista' jkollok il-virus minn fejn jidħol. Kemm mill-familjari u l-viżitaturi u hemmhekk mill-ewwel kontra qalbna kellna naqsu l-viżitazzjonijiet li dawn isiru wara l-perspex biex tnaqqas ir-riskju minn hemm. Però wkoll nafu li inti għandek il-ħaddiema kollha li issa f'sitwazzjoni li din ħaddum huwa iktar diffiċli li terġa' tmur
għal ċertu strateġija li ħadu ċertu homes ta' lockdown ta' kulħadd u allura hemmhekk inti għandek il-carers li wkoll jista' ukoll jidħol il-virus b'ċertu mod u anke l-istaff kollu li jidħol. Però l-iktar ħaġa importanti hija li l-ewwel nett isir it-testjar regolari tal-istaff kif ukoll tar-residenti, imma wkoll l-infection control measures. L-infection control measures li jżjed ma jgħaddi żmien iżjed qegħdin nitalmu kif aħna nistgħu nevitaw dan il-virus kemm bħala prevenzjoni u anka bħala kontroll meta inti għandek outbreak ġadar. Bħalma rajtu kellna dar fejn kellna numru sostanzjali ta' każijiet li ġew affettwati. U propju jibda tara dawk il-każijiet li jibdaw niżlin in-numru ta' każijiet ġodda sforz ta' miżuri kemm ta' kwarantina tal-każijiet u iżolazzjoni wkoll li inti wkoll imma ikollok strict hygiene infection control measures. Good afternoon, Professor Gauci. Laura Calais from Malta today. So we just have 2 questions. One is what your opinion is on supporters returning to football stadiums, even if it's at a reduced capacity. And the second is if there is any update on the number of cases which have contracted COVID twice. So they recovered and then they tested positive again. Whether there's any update on if it's a reinfection or if the virus lingered in the body. Thank you. Okay. Thank you, Laura. Mela, fu sports, aħna u koll għanna l-lini gwida ta' kif l-sports jista jibqa' dej, pero dejjem mezzi ta' mitigazzjoni. Anka l-futbol, nafu li u koll bħala futbol u koll il-training u anka l-lobba għaddej, bħalma rajtu minnu dilettant tal-futbol u koll kienem il-kampjonati li baqgħu għaddejjin, kienem xi każijiet u koll anka f'dawk il-teams, kemm barra Malta kif ukoll hawn Malta kellna xi każijiet, però dejjem anka bil-protokoll li anka nħareġ internazzjonalment ukoll irnexxinna nikkontrollaw il-firxa. Bħalissa Malta aħna wkoll maħniex nippermettu spectators waqt sports. Ġiri ma jistax ikollok logħba tal-futbol bi spettaturi. Ħalli bekk aħna nkun nistgħu nippreservaw l-sports li hija xi ħaġa li tajjeb tipprattika manka ħafna nies nafu li huma jħobbu l-sports u allura hemmhekk dejjem tnaqqas ir-riskju. Anke f'sitwazzjonijiet li aħna nafu li ma nistgħux ikollna nies li jinġemgħu ma' xulxin allura għalhekk hemm din l-istrateġija ta' no spectators. Fuq il-każijiet ta' persuni li kienu diġà pozittivi, mbagħad aħna għamilhom it-testijiet bħala recovery u ħarġu negattivi wara 14 ġurnata u 3 ijiem li ma jkollhom l-ebda sintomi, hemmhekk mbagħad sibna każijiet fejn reġgħu ħarġu li huma pożittivi. Anka l-ECDC għandha dokument ta' linji gwida li tgħidlek għandek żewġ sitwazzjonijiet li probably maġġor parti minnhom ikunu remains tal-virus li ma jafux jekk hux infettiv jew le. U allura aħna hemmhekk dak iċ-ċirkostanzi dejjem nittrattaw kull każ li jerġa' joħroġ pożittiv, nassumu li seta' kien infettiv allura nerġgħu niddaħħlu l-persuna f'iżolazzjoni. Jew inkella jista' jkun f'każijiet li huma rari li qegħdin ukoll xtejt il-letteratura li seta' kien xi infezzjoni virus ġdid. Li qegħdin nagħmlu aħna bħalissa qegħdin nagħmlu t-testijiet fuq dawk il-każijiet li ġara hekk ħalli aħna naraw x'kienet eżatt is-sitwazzjoni jekk huwiex remains ta' virus li kien hemmhekk jew vera kienx reinfection. Insellimlek Prof. Gauci Francesco Catania, Net News. Jekk ma importax, jekk jogħġbok aġġornament dwar in-numru ta' migranti pożittivi fiċ-ċentri miftuħa u magħluqa, il-kundizzjoni tal-pazjenti fl-ITU u l-IDU. Kif ukoll nafu li nsabu ftit jiem biss il-bot mill-ftuħ tal-iskejjel. Nafu wkoll li qed ngħadu messaġġi biex il-ġenituri jibgħatu b'mod fiżiku lill-istudenti fl-iskejjel. Però nafu li wara l-iskola peress li l-ġenituri jkunu xogħol fil-maġġor parti tagħhom ser ikunu man-nanniet. Taħseb li kulħadd jibgħat lill-istudenti b'mod fiżiku u jekk fil-ġimgħat li ġejjin għal ħares qatt forsi jkomplu jiżdiedu il-każi minħabba ċertu ftuħ. Qed teskludi jew ma teskludix illi forsi jkun hemm tissejjaħ stat ta' emerġenza ta' saħħa pubblika. Grazzi ħafna. Fuq l-immigranti, aħna dawn tiftakru li kellna ċentri fejn kellna numri ta' każijiet,
però hemmhekk il-każijiet eventwalment imbagħad kienu fiequ wkoll, huma bħajna għaddejjin nagħmlu lit-testjar ukoll tal-immigranti għaliex huwa importanti li meta jkollok numru ta' nies li jgħixu flimkien importanti li inti issaħħaħ dejjem lit-testijiet. U bħalissa għandna 7 każijiet fil-Marsa Reception Center u 7 każijiet f'Ħalfħar. Dawn qegħdin huma f'iżolazzjoni u anka l-kuntatti li kienu magħhom kollha kienu qegħdin ukoll f'kwarantina. Fir-rigward ta' l-ITU bħalmet għandna numru ta' każijiet ukoll fl-ITU li dawn hemmhekk qegħdin jingħattaw l-assistenza permezz tal-oxygen supply permezz tal-ventilators u hemmhekk meta bħalmedna għandek persuni li huma anzjani is-sitwazzjoni tkun li inti trid attenzjoni regolari għaliex ikollok sitwazzjoni fejn ma jkunux daqshekk stabbli. Fuq l-iskejjel issa li qegħdin noqorbu li diġà kellna skejjel li fetħu propju dil-ġimgħa però ħaj issa jinfetħu l-iskejjel l-oħrajn. Rridu nkomplu nagħmlu enfasi l-ewwel nett. Kulħadd għandu r-rol tiegħu fiha din. L-iktar ħaġa importanti hija li jekk it-tfal iqumu b'xi sinjali li huma ma jifilħux, importanti ma jinbatux l-iskola. Għaliex dak huwa l-punt prinċipali li inti ma tdaħħalx il-każijiet li huma propju pożittivi fl-iskola. Fl-iskejjel aħna ħriġna linji gwida ta' kif nistgħu nimmitigaw ir-riskju li jista' jkun hemm każijiet li jferxuhom lil ħaddieħor, però wkoll bbażajnija wkoll fuq l-informazzjoni li rajna minn barra minn Malta. Fejn kien hemm każijiet ta' COVID-19 li daħlu f'iskejjel barra minn Malta mill-limiti ta' informazzjoni li hemm, rajna li propju kienet iddaħlet iktar mill-istaff milli mit-tfal infushom. Għaliex hemm informazzjoni li inti it-tfal, speċjalment iż-żgħar, jistgħu jitrasmettu inqas minn ħaddieħor. L-ECDC tgħid li inti jekk għandek tfal li huma simptomatiċi jistgħu jitrasmettuha lil oħrajn daqs ħaddieħor. U għalhekk huwa importanti kemm nenfasizzaw fuq jekk inti għandek xi ħadd simptomatiku ma jintbaċ mill-iskola u jekk jinqabad li t-tfal jibda jħossu ma jiflaħx waqt il-ħin tal-iskola tista' tiġri kull skola wkoll ħajkollha post fejn hi wkoll tkun tista' tiżola lil dan it-tifel sakemm il-ġenituri jiġu għalih. Ukoll aħna għandna l-pjanit kollha biex kif nistgħu wkoll nagħmlu l-contact tracing ta' jekk jinqala xi każ ta' kif aħna nkun nistgħu nassessjaw kull każ speċifiku ta' kif aħna naraw min kien f'riskju skont kemm l-età ta' tfal kif ukoll jekk it-tifel kellu xi sintomi waqt li kien l-iskola jew inkella le. Professor Gawġi, xtaqt insaqsik forsi tispjegalna ftit għax jidher li din hija l-ewwel darba li ġew irrapportati każijiet pożittivi fir-residenza tal-anzjani San Vincenz de Paul, jekk forsi għall benefiċċju mhux biss tar-residenti ma taqrabathom tgħidilna b'mod ċar li mija s-sala u forsi tiġa spjegajt aktar qabel imma x'miżuri oħrajn possibilment qed jittieħdu għax hemmhekk għandek villaġġ ta' aktar minn 1000 residenti jidhirli. Fuq il-miżura tal-10 persuni flimkien, il-kollega ta' qabli safu se jiġri waqt il-ħinijiet tal-iskola, ġifieri anka tfal, il-ġenituri, l-istudenti daw iridu jevitaw li jkunu fi gruppi ta' 10 nimmaġina. Fu SVPR, bażikament dan aħna matul dil-ġimgħa kien hemm persuna residenti li ħarġet pożittiva u minn hemmhekk allura sar lit-testjar kemm tal-istaff kif ukoll tar-residenti kollha tas-sala. Din kienet St. Joseph Ward 10 fejn bażikament hemmhekk ġew ittestjati u minn dawk li ġew ittestjati ħarġu 3 li huma pożittivi. Dawn it-3 residenti li huma pożittivi propju ġew trasferiti wkoll għal area oħra, sala oħra fejn huma qegħdin f'iżolazzjoni u l-kumplament tas-sala li huma 17 il-resident qegħdin propju jinżammu wkoll f'kwarantina. Tajjeb ngħidu li f'ħasserħ mill-bidunet l-informazzjoni li għandi hija li għamlu kważi 1000 test ukoll fir-residenti u anka għamlu 1000 test ukoll fuq l-istaff li hemm hemmhekk. U anka issa minn meddu bdejna naraw li qed ikun hemm iktar każijiet
fil-komunità wkoll hemmhekk issaħħaħ lit-testjar. U wkoll qed ikompli għaddej it-testjar fil-wards l-oħra biex aħna jekk jinstabu xi każijiet mill-ewwel jiġri l-istess. Jiġifieri bħalissa il-każijiet daw 3 każijiet huma limitati għal sala waħda u allura il-familjari tal-kumplament tar-residenti m'għandhomx għalfejn joqogħdu jinkwetaw għaliex qed isiru t-testijiet regolari wkoll u hemmhekk l-infection control procedures biex mal-ewwel kif jinstab xi każ mill-ewwel nkun nistgħu nieħdu ħsieb il-każ ukoll. Imma bħalmet dawn huma l-postijiet kardinali li aħna rridu l-iktar nieħdu ħsieb. Fuq il-punt tal-liġi fejn ġiet amendata għal 10 persuni, dik tajb niftakru li dik tapplika għal open spaces barra. Ġifi dik tapplika għal barra, ma tapplikax għal ġa postijiet ġewwa, ġifi ma tapplikax għal ġol klassijiet ta' tfal. Però relatat mal-iskola tapplika wkoll għal barra, ġifi jekk inti għandek ġenituri li huma ħajwaslu tfal l-iskola huma importanti li huma jwaslu tfal post li huwa safe u jibqgħu sejrin. L-importanti li ma jinġemawx, għaliex ma jistax ikollna sitwazzjoni fejn il-ġenituri ikunu qegħdin jiltaqgħu barra l-iskola għaliex hemmhekk ħankomplu nżidu l-firxa. Ġifieri l-appell tagħna huwa li ma jsirux ġemat u l-liġi hemm barra l-iskola, barra l-gejt tal-iskola tapplika ta' 10 persuni. Daw kienu l-mistoqsijiet li kellna llum u l-aġġornament dwar il-COVID. Nixtieq nirringrazzja lill-ġurnalisti u lil kulħadd li kien qed jarana, nixtieq nirringrazzja wkoll il-Public Health COVID Team li l-ħidma tiegħu hija ta' kuljum hawnhekk u lil dawk nies kollha l-frontliners kollha li qegħdin jaħdmu biex nieħdu ħsieb lil dawn il-pazjenti u entitajiet kollha oħra li qegħdin jagħtu kontribut dwar il-COVID. Nappella lilkom li qegħdin tarawna u tisimgħuna biex tagħmlu l-kontribut tagħkom li tieħdu ħsieb saħħitkom in ġenerali imma wkoll li żommu mal-miżuri ta' mitigazzjoni biex issa iktar u iktar li qegħdin noqorbu lejn ix-xitwa ejja nipproteġu lilna nfusna. Fl-aħħar mhux l-inqas preparaw ruħkom għaliex dal-waqt aħna nibdew nofru it-tilqima tal-influenza hawnhekk għandna għodda li nistgħu nevitaw virus ieħor, allura fidejkom biex intom tkun tistgħu tiġu tieħdu din it-tilqima wkoll. Grazzi.